Fil-jiem li għaddew id-deputat nazzjonalista Xarlo Bonnici ssuġġerixxa li lil Franco De Bono l-Partit Nazzjonalista għandu jalaqlu l-bieb u jarmi ċwievet f'qiegħ ta' baħar. Fuq il-blog tiegħu Franco De Bono qal li dikjerazzjoni bħal din ma ssirx lanqas mill-aktar prosekuturi ħorox fl-aktar reati serji aħseb wara fil-konfront ta' persuna li kull ma għamlet hija li ma mxitx skont il-linja tal-WIP għal raġunijiet validi għal De Bono lil Xarlo Bonnici u appellalu biex irattab qalbu. Irrid ikollok altru minn qalb xirfa biex titkellem hekk fuq ajrek, kien qallu De Bono. B'reazzjoni għal dan Xarlo Bonnici li huwa l-assistent parlamentari ta' Ostingat u għandu kariga għolja ma' Zarem Vassallo qal illi m'għandux kummenti x'jgħaddi u dan minkejja d-dikjerazzjonijiet iebsa li għamel fil-konfront tiegħu Franco De Bono bħalli kemm ilu fil-Parlament Xarlo Bonnici m'għamilx proposta waħda ta' sustanza u li qatt ma impressjona lil ħadd bid-diskorsi tiegħu. Fl-istess blog Franco De Bono kien qalli bil-kummenti tiegħu Bonnici mhux tal-li kien żbaljat iżda tal-li wera kemm huwa żatat għaliex iddeffess fejn ma jesawx u ma jifhimx. B'reazzjoni għal dan, Bonnici wieġeb hekk. X'tikkummenta dwar il-fatt li Franco De Bono qallek illi iddeffess u żatat fejn ma qallekx? M'għandix kummenti x'nagħtik, m'għandix kummenti. M'għandekx tikkummenta fuq dak li qal Franco De Bono? Le m'għandix.